Tnediet l-edizzjoni tal-logħba għal pajjiżi żgħar Ewropej li se ssir f'pajjiżna s-sena d-dieħla. 8 dixxiplini, 9 pajjiżi u madwar 1000 atleta ser jikkompetu f'pajjiżna bejn it-28 ta' Mejju u 3 ta' Ġunju. L-10 dixxiplini huma l-atletika, il-basketball, il-judo, ir-rugby sevens, l-burdjar, l-isparar, l-squash, l-awm, it-tennis u table tennis. It-8 pajjiżi li ser jikkompetu ma' Malta huma l-Montenegro, l-Iżlanda, San Marino, il-Lussemburgu, Andorra, Monaco u Liechtenstein. Il-logħob bdew fl-1985 ġewwa San Marino u għat-tielet darba Malta se tilqa' dan l-avveniment sportiv prestiġjuż wara li għamlet dan fl-1993 u fl-2003. Matul it-tnedija mill-kumpless sportiv tal-Kottonera ingħatat ħarsa lejn l-istorja ta' dan il-logħob kif ukoll ingħata ġieħ lil kull dixxiplina filwaqt li saru kollegamenti ma' rappreżentanti ta' pajjiżi li ser jiġu f'Malta għal dawn il-logħob. Hawnhekk spikkat il-preżenza mhux biss tal-atleti Maltin li mistennija jirrappreżentaw lil pajjiżna fl-edizzjoni tas-sena d-dieħla, iżda kif ukoll il-preżenza tal-atleti li kkompetew f'edizzjonijiet passati. F'messaġġ li għadda l-Prim Ministru Roberta Bela iddeskriva l-logħob bħala ċelebrazzjoni ta' talent kif ukoll innota l-investiment rekord li sar fl-atleti Maltin filwaqt li awgura kull suċċess għal pajjiżna. Fil-fatt tal din l-edizzjoni diġà sar investiment dirett fl-atleti Maltin sabiex mhux biss ikunu protagonisti f'dawn il-logħob iżda jġibu riżultati xierqa kif stqar magħna l-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima. Permezz tal-investimenti li sar fl-atleti ikonna avveniment ġew pajjiżna li jkun ta' suċċess, avveniment li jibqa' infakkar mill-ġenerazzjonijiet futura għas-suċċess li kien u anke għar-rekord ta' riżultati sportivi li ħaniksbu propju mill-atleti Maltin. Il-President tal-Kumitat Organizzattiv ta' dawn il-logħob Marku Tajjar innota l-ħidma li diġà saret bi preparazzjoni għal dawn il-logħob, iżda spjega dak li fadal isir fi żmien li ġej sal-bidu tal-ewwel attività sportiva. Ovvjament qed jonqos ħafna xogħol ieħor illum jiltaqa' l-ewwel darba wkoll il-Kumitat Organizzattiv li minnu ħajkun hemm sub-committees differenti li ħajibdew jilħqu l-miri sabiex fid-29 ta' Mejju tas-sena d-dieħla ikun kollox preparat għall-lob tal-pajjiż iż-żgħar.